L-aħħar darba li ltaqa' l-MCSD dwar il-kriżi fil-Libja kien f'Marzu li għadda. Fil-laqgħa tal-lum il-Kunsill iddiskuta żviluppi li kien hemm u li b'xi mod jaffettwaw l-investiment Malti fil-Libja u kumpaniji oħra f'Malta li jiddependu minn dan is-suq. Kienu diskussa wkoll opportunitajiet li jista' jkun hemm biex tissaħħaħ relazzjoni ta' negozju bejn Malta u l-Libja. F'kummenti lill-mezzi tax-xandir eżatt wara l-laqgħa, iċ-Chairman tal-MCSD Sonny Portelli qal li fil-waqt li l-MCSD qed ikun ottimist hija importanti wkoll il-kawtela. Konxi li hemm opportunitajiet għalina wieħed irriżhom ftit kawt, wieħed irid jistenna li l-affarijiet jistabilizzaw, fl-istess ħin nisperaw li l-poplu Libjan issa li kiseb il-libertà ikompli jgawdi dik il-libertà u jgawdi wkoll dak kollu pożittiv li ħajoħroġ mill-libertà. Aktar kmieni indirizza lill-MCSD il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fejn qal li l-prijoritajiet tal-Gvern Malti fil-kwistjoni tal-Libja hija li jkompli bil-ħidma umanitarja u li fuq talba tal-poplu Libjan jagħti l-għajnuna fil-proċess ta' tranzizzjoni. Qal li jridu jiġu identifikati l-opportunitajiet u l-preokkupazzjonijiet tal-investituri u tal-ħaddiema. Ma dawn hemm fabbriki f'Malta li għandhom is-swieq ta' esportazzjoni il-Libja.